Il-Ministeru tal-Edukazzjoni huwa favur l-użu tal-arja kkundizzjonata fl-iskejjel. Fil-fatt huwa konxju li minkejja li l-maġġoranza tal-iskejjel ikunu magħluqin fl-iktar xhur sħan tas-sajf, ix-xhur ta' Mejju, Ġunju u Settembru xorta joffru sfidi fl-iskejjel bl-arja kkundizzjonata. Għal dan il-għan il-Ministeru mbarka fuq studju dwar l-infrastruttura li hemm fl-iskejjel u jekk din tikkumplementax il-konsum tal-elettriku meħtieġ għall-arja kkundizzjonata. Qed jiġu studjati u evalwati kwistjonijiet marbuta ma' finanzi, sostenibilità u ambjent. F'kummenti ma' One News, il-Ministru tal-Edukazzjoni saħaq li l-iskejjel ġodda u li qed jinbnew bħalissa kollha għandhom arja kkundizzjonata. Iżda hemm ħafna li ilhom mibnija snin li m'għandhomx u dan mhux minħabba nuqqas ta' investiment, iżda għax l-infrastruttura li tissupplixxi l-elettriku fihom ma nbnitx b'tali mod li tiflaħ daqstant konsum. Aħna qed nibnu u fejn nistgħu nirranġaw qed nieħdu ħsieb din il-problema. Hemm fejn irridu nagħmlu iżjed, hemm fejn anke s-servizz tal-elettriku jrid jissaħħaħ biex ikun jista' jiġi provdut dan is-servizz. Imma naħseb ukoll li rridu nkunu aktar bil-għaqal u naħsbu iktar minn sempliċiment arja kkundizzjonata. Il-Ministru semma numru ta' miżuri ambjentali li jridu jiġu konsidrati biex fost l-oħrajn iżidu d-dell fil-klassijiet u fil-kurituri. Iktar minn kollox il-Ministru tenna l-bżonn li l-iskejjel ma jkunux biss blokok ta' bini u konkos, iżda jkunu post f'ambjent naturali għal benefiċċju ta' kull min ikun fihom. Aktar kemm id-dinja mhux il-pajjiż biss isir urban, jiġifieri l-ambjent ikun l-ambjent mibni, aktar se jkun hemm bżonn li nagħmlu siġar, li nagħmlu ġonna, li nagħmlu pjanti, kemm għal ġid tas-saħħa mentali tagħna kif ukoll tas-saħħa fiżika tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.